Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. Uti niċċelebraw din l-Ewkaristija bħala talba tarat il-ħajr lill-Alla bl-interċessjoni tal-Tana Marija. Fit-tmiem il-Ministeru tiegħi bħala raj spiritwali ta' din id-djoċesi għalkemm għada ħanamlu l-qudiesa tarat il-ħajr uffiċjali fix-Xewkija, imma llejla xtaqt li ngħid grazzi lil Madunna f'dan is-santwarju għażiż għalina. Hekk nitlobkom ħalli mhux biss titolbu għalija, imma tolbu wkoll għall-isqof tagħna Anton u għall-Presbiteri kollha biex bl-għajnuna ta' Marija aħna inkomplu ngħinukom fit-triq tagħkom wara Ġesu. Ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Nofru da' sagrifiċċju tal-Ewkaristija b'suffraġġju ta' Nenu Buttigieg. O Alla, Missier il-ħniena, ibnek il-waħdini fuq is-salib, tagħna bħala omna lill-ommu il-Verġini imqazza Marija. Għamil li bl-għajnuna ta' mħabbita il-Knisja tiegħek hija dejjem tikber minn jum għal ieħor fil-għaqda ma' wlieda, tiżżejjen bil-qdusija u tiġġedded fi ħdana il-familja kollha tal-ġinus. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu it-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessaloniki. Ħuti, fl-isem tal-Mulej Ġesu Kristu, nurnalkom li żommu ruħkom il-bot mill-aħwa kollha, li jgħixu fil-għas u li mhumiex jimxu skont it-tradizzjoni li ħadhom minn għandna. Intom stess tafu kif jeħtieġ li timxu fuq l-eżempju tagħna. Aħna ma tażinnix meta konna fostkom. Il-ħobs li kilna ħadd ma toqgħodna b'xejn. Imma lejlu lar ħdimna u tħabatna u batejna biex ma nkunu ta' pis għal ħadd minnkom. Imxejna hekk mhux għax m'għandniex dritt li nżommuhom intom, imma ridna nagħtukom eżempju biex timxu fuqu. Meta konna fostkom, oħna rnajnilkom li jekk xi ħadd ma jridx jaħdem, dan anqas għandu ma jindilkom. Nagħtikom islim il-mulej taslim innifsu, dejjem u f'kollox. Il-mulej il-kol magħkom. Din hi t-tislima tiegħi bidi stess. Pawlu, din hi l-firma f'kull titra tiegħu kif nikteb jien. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-kol. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu, ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Kull min jimxi fit-traqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol. Ħini jint u risqek tajjeb flimkien. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ara kif unik mirek il-bniedem li jibża mill-mulej. Birek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha flimkien. Ħin il-bniedem kun min jibża mill-mulej. Nqumu bil-wiefa.
Kull min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fehem tassew l-imħabba ta' Alla u l-milja tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kien qiegħed jitkellem qal: Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Iskom oqbra mbajda, minn barra jidru sbieħ, imma minn ġewwa mimlija għadam tal-mejtin u kull xorta ta' ħmieġ. Hekk intom, minn barra tidru tassew ġusti quddiem il-bnedmin, waqt li minn ġewwa kolkom ipokrisija u ħażin. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tibnu l-oqbra lill-profeti, iżżejnu l-monumenti tal-ġusti u tgħidu kieku konna fi żmien missirijietna ma konniex nissieħbu magħhom minn xerdu demm il-profeti. U bekk weħidkom tagħtu xhieda li intom uliet il-qattiela tal-profeti. Mela issa komplu sal-aħħar dak li bdew missirijietkom. Il-kelma tal-mulej. Ġesu għandu kelma guffa għalina li nieħdu ħsieb l-aspett ta' barra, l-aspett li jidher u nittraskuraw l-aspett li ma jidirx. Il-ħajja interjuri, il-ħajja tal-ispirtu. Jien naħseb illi din hija twiddiba li tot mhux biss għal kull wieħed waħda minna, imma anke għalina bħala knisja ħbib tiegħi. Għaliex hemm ir-riskju illi kif intu jien nagħtu iktar importanza għall-affarijiet ta' barra milli għall-affarijiet tal-ispirtu, għall-affarijiet tar-ruħ. Hekk ukoll bħala kollettività, bħala komunità ekklesjali. Qisu nintilfu fuq l-affarijiet li jidhru fuq ix-xejxej u nittraskuraw il-ħajja interjuri, il-ħajja spiritwali. U nkunu bħal dawn l-oqbra imbajda minn barra nidru sbieħ, imma minn ġewwa nkunu tħassejr. Nerġa' ngħid, nixtieq naqra dan il-Vanġelu fuq iż-żewġ livelli, fuq il-livell tal-ħajja individwali tagħna kif ukoll fuq il-ħajja tagħna bħala knisja. Għax anke l-knisja nistgħu ikollna knejjes sbieħ tal-ġebel, knejjes imżejnejn, addirittura miksejjejn bid-deb, imma kif inhi l-knisja fil-ħajja interjuri tagħha. Ma mbagħad nagħmel riflessjoni oħra marbuta ma' dan. Veru illi mhux dak li jidher jgħod. Anke għalmejn il-ħajja esterna tiegħu tidher imħawda, tidher mifxula, tidher diżordinata. Imma mbagħad ġo fih jew ġewwa fiha
tkun qed tagħmel sforz kbir biex kemm jista' jkun tgħix il-ħajja tal-Vanġeel. U allura kemm irridu noqogħdu attenti biex ma niġġudikawx, biex ma ngħaddux kundanni fuq dak li jidher. Għax hemm sitwazzjonijiet li minn barra jidhru mawġejn, imma il-bambin biss ikun jaf xi sforz ikun jagħmel jew tkun tagħmel jew ikunu jagħmlu dawk in-nies biex jgħixu l-Vanġelu, imma l-ispirtu jrejt imma l-ġisem ikun dajjef. Mela żewġ affarijiet. Waħda biex ma nserħux rasna fuq dak li jidher u ma nitilfux ħin u enerġijaj fuq dak li jidher u nittraskuraw il-ħajja tal-ispirtu, il-ħajja interjuri li ma tidirx. U l-oħra biex ma niġġudikawx fuq dak li jidher, għaliex mhux dejjem dak li jidher ikun jirrifletti x'hemm fil-qalb tal-bniedem. Jista' jkun fil-qalb tal-bniedem hemm xewqa, hemm sforz biex wieħed jirranġa, biex wieħed jgħix skont il-Vanġelu, imma għal ċirkustanzi li la tafhom intu laqqas nafhom jien għadu ma rnexxelux. Nitolbu lill-Verġini Mbierka illi tara lilha, tara x'hemm f'qalba, ħalli tenna biex aħna wkoll ikollna dan il-qbejl bejn il-ħajja interjuri u l-ħajja esterna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Namlu t-talbit tagħna eżistijaj. Ħudej, il-ġenerożità u l-fedeltà għall-impenji tagħna ta' kuljum juru kif aħna qegħdin ngħixu il-Vanġelu. Konxjej mid-dufija tagħna nitolbu ngħidu mulej ħenna lina wismana. Sabiex il-Knisja tippromovi l-imħabba l-verità, ir-riċerka għall-ġustizzja u l-istima lejn kulħadd nitolbu. Sabiex ix-xogħol u l-impenn fil-ħajja ta' kuljum ma jitfejx fil-bniedem l-ispirtu tat-talb nitolbu. Sabiex il-komunitajiet insara jisemgħu lil dawk il-persuni li jarfu s-sinjali ta' żminijiet u qed jagħmlu għażliet evanġeliċi nitolbu. Sabiex kull wieħed waħda minna ma jkunx nisrani tal-isem biss, imma jimpenja ruħu fil-ħajja prattika ta' kuljum billi jaħdem għas-saltna ta' Alla nitolbu. Nitolbu għall-familji tagħna ħbib tiegħi. Irrid nitlob b'mod partikolari għal koppja illi dal-ġranet tagħlaq 50 sena ta' ħajja miż-żewġa, ma nafx huma xaw, imma batuli messaġġ qalu li lejla jitlob għalina. Nitlob għalihom u magħhom inrod ħajr għal dan id-don tal-ħajja ta' 50 sena miż-żewġa, imma nitlob ukoll għal miż-żewġin kollha biex bl-għajnuna ta' Marija jibnu flimkien il-Knisja fid-dar tagħhom nitolbu. U Alla li tara xemm moħbi fil-qalb biet minna kull ipokrazija watina li naqdu b'qalb safja u sinċiera bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Ilqamu lejn l-offerta tagħna, ibdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija Omm il-Knisja nitħeġġu biex jistħoqilna nissieħbu dejjem iktar fl-opra tal-fidwa bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr, infaħruk u imberkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Imqazza Marija. Bil-qalb bla teba hija laqet il-verb tiegħek u stħaqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġini. Tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib hija laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda lill-bnedmejn kollha imnislejn għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli hija u magħhom kienet tistenna il-miġja tal-Ispirtu imwiet u hekk saret ġbija tal-Knisja titlob. Imtella fis-sema b'imħabba ta' Omm tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-seb kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġeli bil-qaddisin kollha intennulek l-innu tat-tifħir u flimkien ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-Eżerċiti. Wasanna fil-tasmawiet. Imbierek ġej fis-sem il-mulej. Wasanna fil-wali tasmawiet. Qaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċu kuntana, nitolbu
li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu sehem mill-ġisem bid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'tutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikoll it-tretent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, għal-ma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-ġrej, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatore tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trejt fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Paċi miegħek, paċi miegħek. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja ħenjien dawk nistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja, fiċ-ċokontana nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bil-għajnuna ta' Marija, Verġini u tgħallem il-bxara tajba lill-bnedmin kollha u timla l-art kollha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Bi Kristu Sidna. Eccellenza, permetti li ngħidlek grazzi mhix se tkun l-aħħar qudies hawnhekk żgur. Għaliex fl-episkopat tiegħek kontent li dan is-santwarju u rejt it-triq lil kull pellegrin biex jiġi hawnhekk f'dan il-post ħalli isib il-mistrieħ u l-ken. Mhux biss kont tiġi int privatament, imma ġibt miegħek il-poplu Malti u Awċi. U ta' dan aħna ngħidulek grazzi. Forsi mhux ta' bxejn ukoll għeluq is-sena Marjana wara li fl-episkopat mill-bidunet ressaqtna l-hawnhekk, imbattajtna l-aħħar kelma, tibżgħux tilqgħu għandkom lil Marija. Jiena ċert li bil-ħidma tiegħek il-ġdida li l-mulej qed isejjaħlek għalik, rejb il-Papa Franġisku ħad kompli taqdi lill-Knisja u tkompli tgħin il-Knisja jkollha qalb materna, qalb Marjana. Min-naħa tagħna aħna nweduk it-talb tagħna u meta tkun fostna is-Santwarju ta' Pinu jilqek biex tkompli tmantinina anke bl-Ewkaristija u bil-kelma. Grazzi. Aziz Rettur, Aziz Father Gerard, grazzi ta' dawn l-awguri ta' dal-impenn tal-ħajja tat-talb u tal-għaqda tagħna flimkien. Ma nistax ma nħux miegħi lil Marija, kif jiena konvint li anke Marija tibqa' toħodni magħha. Jalla l-esperjenza li jgħixna flimkien tkompli tkebbes fi qlubna il-kull dejn id-devozzjoni lejn il-Madonna. Għaliex Marija hija triq żgura illi twassalna għand Kristu. Il-mulej magħkom ħbib tiegħek. Ikun imbierek isem il-mulej. Min issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li jagħmel is-sema u l-ard. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Issa flimkien aħna s-saċerdoti nidħlu ħdejn il-Madonna flimkien ma' Monsignor Isqof biex hemmhekk mill-ġdid jgħid dawn it-tliet avamarijiet biex il-Madonna tkompli tbierek il-familji tagħna. Nixtieq infakkarkom li għada l-quddiesa ta' filgħaxija se tkun fil-5 u mhux fis-6:30. Għaliex kif tafu għada Monsignor Isqof fis-6:30 fil-Knisja Rotunda tax-Xewkija sejjer jagħmel il-quddiesa tal-aħħar ta' ringrazzjament. U għalhekk inħeġġiġkom biex issegwuna u tingħaqdu magħna mid-djarkom fuq it-televiżjoni jew anke fuq il-mezzi soċjali. Hekk dan il-ġest li ħajamel Monsignor Isqof li jidħol ħdejn il-Madonna u jgħid dawk it-tliet avamarijiet min jaf kemm il-darba għamlu. Imma qed jagħmlu għalina biex aħna wkoll niskopruh u l-familji ngħadduh lit-tfal u liż-żgħażagħ tagħna.